Isobija mu neja ženda li tlev tu ane fedu bahat. Ima fu kolo ši isobija ši reško u fedeti klint kolo ktiba mu nina. Obo mu neja. Obo fu kolo ši. Mi lumil kutiba la nuna mazza tijek. Ma ne nevš atu ati zid. O l'amur fai da ari neti ne. Zdanara da kol li tijari. O ari vitu. Iħenna li naħalja li jista kollu xaffrinna l-nubietna u wassa għal-ħajja tal-ħeja. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Flimkien nifaħru l-Alla bil-mifqa. Gloria l-Alla fil-ħodja ta' s-mawiet. U paċa fħadu n-edmin ta' rida tajba. Nifaħru k-merku k-naduraw k-natu kċieħ. Radu lek ħajra gloria l-mira tijak. Mni għadja sultan ta' s-sema, għalla missili tista kollox, u lejbe wahdini ġesu Kristu. Mni għadja ħaruf tal-la bin msi, inti t-neħli nubiet ta' dinja, xenna lina, inti t-neħli nubiet ta' dinja, il-qattab ta' għana, inti jedħu l-emin ta' msi, xenna lina, għax inti wahdik għaddis, t-wahdik u lej, t-wahdik l-għodi ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santo fi gloria ta' nissidalla. Amen. Illum għedin inaqtu mwa speċjali għal-Qaddis Martin San Lawrenz. U tużisa għedin għamlu għab-ringrazzjament għal-fejħan ta' Stefan Fassola. Nitwabu. U għallan tħeċiġ bimħabtek l-sanna u brenz għaddej kbiru fidejik fil-Knisja tijak. Li kisab il-glorja bil-martiru għamil l-nozzu dak li uħab. U nimxu fuq il-talim li tana. Bibne ġesu Kristu sijina li u għallan li mekiex u salva minn kimma l-Ispiritu Santi. Għaddej u tħeċiġ. No, għadu bieħt. Il mittini tra San Paolo Apostolo del Corinthians.
Buti. Jien dan imiet. Min jizra ftit, jaħsad ftit. U min jizra ħafna, jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidirlu hu minn rajħ. Mhux fuq il-qalb jew bil-fors. Għax Alla jħobb lil min jagħti bil-fett. Alla mbagħad għandu l-ħila jfawwarkom kull xorta ta' barka. Hekk nidejjem u f'kollox ikollkom kull ma hu biżejjed għalik. U jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub huwa qassam bil-kotra u tal il-fuqra il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerriegħa u l-ħobb sal-mikel. Jagħti u jkatta iż-żerriegħa lilkom ukoll. U jżid il-front tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-Mulej. Ħin il-bniedem li jħen u jisleb. Ħin il-bniedem li jibża bil-Mulej li jitgħaxxa sħiħ bil-kmandamenti tiegħu. Kbir fuq l-art ikun in-nisa tiegħu. In-nisa tat-tajbin ikun imbieħed. Ħin il-bniedem li jħen u jisleb. Ħin il-bniedem li jħen u jisleb. Li jmexxi ħwejġu bir-rebba. Għax il-ġust qatt ma jintemm, it-tifkira tiegħu tibqa' għal dejjem. Xejn ma jibsa minn aħbar ħażina. Qalbu qawwija bit-tama fil-bulej. Qalbu sħiħa ma jibżax sa ma jarab xejn li l-għadu tiegħu. Iqassam u jagħti lill-fuqra. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Is-saħħa tiegħu tikber fil-ġir. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxilijiet tiegħu. Fis-sewwa fis-sewwa ngħidilkom. Jekk il-ħabba tal-qam ma taqax fl-art kif tmur, hi tibqa' weħda. Imma jekk tmur tagħmel ħafna frott, inħobb il-ħajtu jitlifa. Imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja jżomma sħiħ. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja. U fejn inkun jien, hemm ikun għaddejt jgħid. Min jaqdi lili lilu miżieri jwarġa'. Il-kelma tal-Mulej. Thank you.
il-Knisja, il-ġemgħa. Il-ġemgħa li temmen f'Ġesu Kristu li huwa ħajja. Imma nagħmlu li ta' umanizmu jaf kemm il-darba nisimgħuhom jikkritu dawn il-Knisja x'kultant biex iżommu il-punt tagħhom anke l-grupp tagħhom iħanġu l-Knisja. Il-Knisja li ġiet imsaffija l-ewwel nett Ġesu Kristu fuq is-salib. Imma mbagħad għandna x-xhieda tal-martri. Il-beraħ iċċelebrajna Lidi Steiner, Santa Teresa Benedetta ta' Ġesù, professura li tgħallem il-filosofija fi żmien il-gwerra. Waqfuha milli tgħallem u ħatfet l-opportunità biex tidħol ma' sorijiet tal-Karmelitani Tereżjani ta' dak li llum qegħdin f'din il-Knisja ta' din l-ordni. U f'dan il-kunvent fi żmien il-gwerra ġi ġaddit tipprepara biex tagħti ħajjitha għall-Knisja. Tipprepara għax hi peress li kienet ludija, kienet taf li kien hemm opportunità għax hekk għadha, anzi opportunità tad-deheb li tispiċċa mal-lud fil-kampijiet ta' konċentrazzjoni. Kell opportunità biex ma tmurx b'dan id-dua. Imma kienet ilha tipprepara is-sama, it-talb, it-takis għal dawk il-mumenti meta tkun fil-kamp tal-konċentrament Auschwitz. Hemm spiċċat u mietet bħall-mira. Illum qed immorru ħafna l-bogħod fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, fid-Djakni ta' Ruma, l-ewwel seba' Djakni San Lawrenz. Li meta xlewh bħala misrani u qalulu biex iġib ir-rikkezzi li kellha l-Knisja, ġabilhom ir-rikkezzi, riżbilhom il-foqra minn warme, għax dawk huma r-rikkezzi tal-Knisja minnu fqir, minnu sabiċi, minnu batut. Fehm tajjeb San Lawrenz li meta inti tmut għal Ġesù hija grazzja partikolari ħafna u xwegħ. Hemm diversi tradizzjonijiet differenti kif spiċċa San Lawrenz, imma żgur li huwa wieħed mill-ewwel martri tal-Knisja. Semmejt Lidi Steiner, semmejt li San Lawrenz imma għandu ftit fuqna. X'inhu martirju tagħna l-omma? Għandna martirju li tagħti xhieda kuljum, li tieħu kull opportunità biex inti tgħix dak illum Ġesu għalilna. Kapitlu 12 l-Evanġelu ta' San Ġuwanna. Tassew ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qam ma taqax fl-artu tmut, tibqa' wieħedha. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Li trid tissieled biex tmut kontra tiegħek innifsek.
Li dik is-sentenza li Ġesù tant qalilna bil-qalb jekk xi ħadd irid jiġi warajja, irid jiġħad lilu nnifsu. Jerfa salibu. U jimxi warajja. Il-ħajja tagħna ta' kuljum toffrilna din l-opportunità. Għax nintaqgħu ma' nies li ma jaċċettawniex. Nintaqgħu ma' nies li għandhom ħsibijiet oħrajn. Nintaqgħu ma' nies li jaħsbuna li tlifna moħħna għax forsi mmorru l-qudies u nitqarbu kuljum. Ma din huwa l-martirju tagħna. L-impenn tagħna. L-impenn tax-xhieda, l-impenn tat-talb. Ħuti, hawnhekk nixtieq verament inqalqalkom. Tantgħu x'qalbkom. Iva veru, għaddejjin il-momenti ibsejna. Momenti li ma jifhmunix, xi kultant anke tad-dar stess, ma jifhmunix. Jaħsbuna li qegħdin niffissaw. Mela x'jgħidu kieku fuq Eidenstein. U fuq San Lawrence x'jgħidu? Jekk aħna il-post tagħna tlifna moħħna, għandhaw x'jgħidu. Imma nidjam niċċelebraw. Domma n-qaddisina li tant jost Ġesù. Jew nagħlu ġesu jitullejna, jitaxxa bina. Jew ngħidulu jridu nkunu il-martri ta' żmienna. Mod sempliċi, imma blotja tagħna ta' kuljum. Aħna l-kull li nitolbu wara tqarbin li naqdu ħaġa waħda ma' Marija fil-ngħidula, jiena nagħtik qalbi. Jekk jogħġbok għamilha li tixbaħ il-tijak. Mela safi, għaddisa bħal-tijak. Jinnaf dalilek kompletament. Kull ma għandi u għatijak. U għiex forma ta' martirju. Li jinti qed tagħtih. Tagħtih il-Marija. Biex tippreżenta il-Mela Ġesù. Illum kellha ġurnata waħda minn dawk it-temperatura ftit għolja. Min ix qed nirreferi għax kien taqżilna xi ftit imma qed nirreferi għas-sħana. Għax qisu anke n-natura qed tipprotesta għal dak li l-bniedem bil-mod kif qed jgħix. Ma jew naħtfu kull opportunità. Xogħol li nifhmu aħna minn xi xi ħaddejjin. Unejx il-martirju tagħna ta' kuljum. Bil-pen u bil-ħabba. Jekk il-ħabba tal-qalb ma taqax fil-qalb tmur tibqa' wieħed, ta' mhix fil-qalb. Imma jekk tmur, tagħmel ħafna fil-qalb. Hekk għamlet Santa Teresa. Benedetta da Gesù. Mietet. Umamil ta' fiafat. E come sanna prinz. Ta' xajt. Xieta. Xaqoħ. Miet. U ta' xafna fat. Wina wint. Sen.
inte namnet alldeles tana. Vad känner du då i alla goldnation i ett annat kulium i förhitt namn? I ringrazia och all grazie qua, l'Italia. Le ringrazia och all benaclio, non conosci che con ame. Nitolbo sa bisnan fu il-awa dat-tani. Aċ ċesus testalim nitolbo ta' għalman fu ċew sibu ħabtu u jkun meftu għalikum. U ta' momenti kum għati għame it-tanna tijaw. Slimalik Marija, bil-grazzja Marija għolejnijak. Imbir għajntu fost il-nisa. Imbir għak il-frot ta' ġuftijak ġesu. Għadisa Marija Malla. Tlopalina mit imbir. Issa u fissija għal-mawtana. Amen. Zegħin għandu għal-offertorju minn rrit jislajati l-offerta tijaw. Bitumur għal-adonazzjoni. Għal-bżaniet ta' ġenana ġesu. Jena għal-tafnik. Grazie. Berekint mulli għalla ta' kullin koll. Għax fitxubitek ta' jina l-ħobs li għedin nafrulek. Frotta l-għalta xoħol l-bnietem li minnu s-sira li jina l-ħobs ta' l-għajja. Bira għalla għaddija. Berekint mulli għalla ta' kullin koll. Għax fitxubitek ta' jina l-imbit li għedin nafrulek. Frotta d-dilja u xoħol l-bnietem li minnu s-sira li jina bix-xoħol l-ħobs. Bira. Għana Marija l-Tana, għum li unijt maħutimek, u għamel għon joġbut da' sakrifiċi u sejn maħfruħek. Naddaħfna li għuzunijt, għodno bħutija. Tolbuħuti sabiex dan il-sakrifiċċi u tira jutamu ikun joġo bil-għadda n-missir u li jista kollox. Indusku dimet mulli l-offerta tagħna. Fil-verħ tal-festa ta' San Lorenzo. Kif jibgħet tiegħek il-qabhom u għamel ikun għalina tajna għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu sidna. Il-mulej ma'ku. Nerfuq, narfuq. Nisuħaj il-mulej għalla tħana. Sogħaw xera tassew mulej nis-sebħati salata dijem tista konax. Tajjabu taġita salvazzjoni tħana li dijem bulun kien rotu l-ekħaj. Għal-issa namre. Għal-martiru,
ist Maria Taisma. Ixbqa l-Kristu b'demmuja t-ixxita tal-emijiet tiegħek tal-ħaġina. Meta turi qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sinfejn hemm id-dgħajjef u s-saħħa lill-mumines mill-ilha biex kun jista' jixha tagħlim Ġesu Kristus jiena. Għalhekk flimkien ma tqawwi tas-sema qatt ma nifhmu faħru fuq l-art. U bla jedan tennu l-kobor tiegħek u ngħidulek qadis, qadis, qadis. Muli għala tal-eżerċitu, smawitu l-għadu mija bi gloria tijek, u sanna fl-għoli tas-smawit, birek minn ġej fissam muli, u sanna fl-għoli tas-smawit. Qadis ta' sewwi intu mulej. Inti lajn ta' kull tusin. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex merraħ inħibati. Ħalħobs ta' tilħajja qasam. Tali dixxiepli tiegħu qal. Kulu. Kulu wkoll minn dan. Biex dan huwa ġisem. Tali disċiepli tiegħu. U xorbu minn l-kola għax dan huwa l-kalċu ta' dejjem. Għalbagħad ġdid jibqa' dejjem. Din ix-xehra tal-jinkom huwa l-ħafna għall-maħfra tan-nabijiet. Ammetha tifkir. Ġisem id-dem ir-ruħ id-divinità. Tajjebna kil-għażiż sina Ġesu Kristu. Patija l-nubietà u għal dawn ta' dinja kollha.
Dahil pasyon ang kasya ko. Ang dilaj, alawi sa tingin. Kalilagdaan sa katatay ng kinsita ng kasya. Ganon mistero tayo fiyo. Kung habro mong tiyo ang muli, isyang gabel fer ang mong tiyo, stanyaw sa matiyo fiyo. O aral ka ng mga budang kung kilatan mo ito ang wintasi ng Jesus Christ. No frulek malil ko sa lahay ng utang sa kasarwatsyon. Pero dule ka italiyos mo ito na ang putihin ng isyong buk. Mucho kontra na nito ang Buen Espiritu Santo ya ad mong Jesus ang buhay. Diyan na rin ang deserto ng Jesus ang buhay. Tagar mulai kekrisia dia akan share dengan mati ni aku anak. Wata aflim hamba aflim kiman Papa Francis. Malah just waktu anak chances o Joseph Etienne o sacerdoti o mal ministri dia aku anak. Tagar gol funcional ada tu betul mata kami. Tagar finiti aku anak. Tak kalau odi men fitdau tak setiak. Kenalin aku anak tu buk. Ati na upo le buwe ng talaya tali. Libgi ma Maria, Vejnim, Atso, Malawana, San Jose, San Paolo, Isina, San Lawrence. Ati si, protetturo ko la ta. Diyesh, libi Maria, tiyek sa milbidu tatino. Ame le maho me fahu, kun sa buk, Jesu Christ, Ibn. Pi Christo, ma Christo, fi Christo. Jina talile kalem sebetis da bolos. Flim kema l'Espiritu Santo, kul gjen u gloria, aldejem talejem. U flim kene tor lontana mo li alibna Gesù stes, i tana, tal Messina. Messina, li enti fisma uet, jiet atesisme. Tige sanifnate, ikon le tretint ki fi s-sema eg da fl-art qobzna ta' kull jum għatina l-jum għaffrinna l-mubetna għalma naffru minnu għati għalina għadda għanix li t-iġri izda l-isna mit-tini eħ-isna li t-obbuk mulejn kultani għatina fit-tiba għmnina t-jeg il-bħġi għizmina ġinkunu għilisa d-jem minnu mumħam samekunin kujiet għahna li nistendero għmnittama Elena will be you, the Salvatore Tana, Jesus Christ. Mule Jesus Christ, let the apostle Tieg in Alel Comislim, Nadi Comislim Tieg. Tharis Leil Nobet. Is the Haris Leil Fidit al Gnesia Tieg? Atias Nimulam, the Inti Grid Fia. Inti Teishu Satan, Aldein Talein. Il Paci Tal Mulei, ci sono in che mantenne la segna di supposto con i suoi mezzi a carico di all'aia da dei a ruftale e tina che non vieta di mia genalina a ruftale e tina che non vieta di mia genalina a ruftale e tina che non vieta di mia a tina a pace mole Gesù Cristo ne troppo credente per me la legge sono tanti quanto come sta con la mia Is the fit of the earth, and the real place of the earth, which is me. Danu Gesù, Danu Haruf Dada, Danu Adam, Kina Hinnubeta Dinia, Kini Ahna Mistidna Di Likla Antisa. Ulei, Mistwalisht Kota Tissa Aftiyan, Is Deit Kermawata, Ruhi Kunyaf.
ούτε Χριστού πατές μου, και σαν τα Χριστούς ανθάρι. Τέμ τα Χριστούς είναι, είναι ματά κοστάντα Χριστούς. Πασιώνε τα Χριστούς ανθάρι, ο Τζεσουγανίνης μάνα, η πιάτη τρία καμπίνη, αλήνε άτιν φερετούνε, λάδου αζήν χαριστούν. Μισία τα μελτισία. Και ο Αντάνε και πάνε. Ως μανάγελο πατησίτια. Μην φάχον. Αντέγει τη λέει. Αμήν. Ιένα με την απνίδα. Εν τζέντετ φιδέ και ο όμοι παπουλάτα. Ελού αδίε τα γομμυδία τη λέει. Ιένα με τσιά τα σάτα. Εν τεκίδε δεν είναι σου άρα και σου Χριστού τα μελουλή με αμήν. Μαρία. Ιένα να την πλάτα. Ο Θεός μου καμπάντα με δάχτα δε μου χαμπάντες. Αμήλα δι μικτάρα τέντα ρασπηλία του αλμά παόλα βοήθα. Ζόμελ αντίε φιλ άλπς αφιωτή. Ισπέκη χρονίς αν μόπιλ και σούλη λόγρα εγώ χαμπά καθέντα τέ. Μαρία. Είναι να αυτά κομπλούτα με έντλη είναι ψηρή δε και σμιλού ο γκίτια και μητέριου ρε κολεστερίου ρε που αν και βαλούτα γκίτα ρατσιόνι τα επατία. Με Θεός μου. Αμελήν απ' τα χρήματα τα χρήματα, κοντή μου κόσμο. Αλλήν υπό φερπάτου μα πουλάτου μου, λέει αν είναι αντίξτρο με τη φιδέτη. Εις κούνε στα νάτια λαμπά γλώρια δάλα, έπινε μα, ούγνε το ουράντια σου. Ας είναι φιδέ μου, δεν μάλλει ο χώρος μου κοστάρτα και σου. Έλβεις άτμα νάτα, αν πε μιλάει τα νένα μου απαθιά. Λέν και μία ακόμη μα πουλάτου. Ιτλήρε μου τα μερίτα τώρα. Είναι ένα άτμιο που κονσεγκρατσιώνει περφέντα του Ιησού. Και φόβρει ο νύψου του Σπίρτου δε λάλα νεσί. Αλλάια, τα τίνε. Αμήν. Σαν Μικέλ Αρκάντζο.
Nifakrukom fil-program tagħna aħna għada fis-sebgħa minn kulu ħażamba fil-Knisja ta' Sant'Anna Mqaddes il-ġimgħa fid-disa. Insomma l-abda ta' disa nkunu fuq television xejk bil-program Ġesuita nafta fik. Is-sibt l-attività tal-Lejli Santa Marija tkun biss għal membri taċ-ċirak. L-oħrajn jistgħu jitwaqgħu fit-tjarna. Nitwaqgħu. Issa li tmajtna bid-don għaddi stiet fuq ċkontani nitwaqgħu mulej biex dawn il-misteri li għandna għaddija tiegħek iċċelebrajna. Fil-festa ta' San Lawrenz ikatrulna l-frott ta' salvazzjoni bi Kristu sina il-mulej magħkom. Imbir kull mulej, frott, adorazzjoni fil-qosma, il-kurunella ta' mira divina. O Ġesu Eukaristija, kun int il-ferħ u l-għeda ta' ħajta kollha. Sejna li jinti bismawit itqaddis ismek tiġi saltnat, kun li trid jintkel is-semgħin fl-art. Stima li jint Marija bi grazzja ma bija mulejmi. Imbierka jinti fost in-nisa, bilek il-frotta ġuftejek Ġesu. Jina nemmen fadda u jiet il-missiri jista kollox, l-ħalaq s-sema u l-ħad, u fġesu Kristu b'nu għed sijna, li kien inkonċabut bl-Ispiritu s-Santu, t-gulit Marija feċ li bata ta' t-laq ta' Ponzu Pilatu, salbu l-ħomijiet u l-fnuħ, nizel l-lumbu ma' t-tilet jum u m-bele u jiet, tela fismu jiet għed il-naħat tal-emin tal-missiri jista kollox, minn jammandu jieċeċ biex jammal għanna jinnu jietin. Nemmen fil-Spiritu Santu fil-Knisja Mazza Katolika, fil-xilka tal-Qaddisin fil-Maqfra tal-Nubiet fil-Qamma min-Nubiet fil-ħajja ta' żmien ġej. Amen. Is-sira tiegħi nofrilek, ġisem tiegħi ruħ divinità,
tayo pwede lasisig na Diyos o Kristo. At pati ang nubitan, wanda ang tatin niya mo lang. Chihil pasyon e kaya siya ti amo. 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 C'è passione, Aisha, ti amo. C'è passione, Aisha, ti amo. C'è passione, Aisha, ti amo. Sei with me. Jail passione hashatia. Jail passione hashatia. Jail passione hashatia. Jail passione hashatia. C'è passione, Aisha, ti amo. C'è passione, Aisha, ti amo. C'è passione, Aisha, ti amo. Nada le turbe. Jehil passioni hashatia. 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 Mister Eterno, vi un'offrire il Gesù e denne il ruolo di divinità ti prega l'asirsi in Gesù Cristo e ti patia di vittana o al dauta di mia colla. Jehil passioni harshatia. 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 Jehil passioni harshatia.
essere eterni nell'offrire anche in cielo. Il verbo puttana, quando occhio di mia quella, c'è in passione, marcia a Dio. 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 Vigili passioni, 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 marcia a Dio. Adisa, adisa, adisa molta, e marina, guadagna quella. Adisa, Adis om, adis mortal, henarina vatinia quella. Adis om, adis om, adis mortal, henarina vatinia quella. Walla livdeni sagramenta l'anġu paleti natu fgira tal-passjoni tijak. Atina li tulbuk li imu misteru tal-ġisam u t-tem tijak. Eħin hosu fina bla jena, dak li ripetin nal-fidwa tijak, li tijiex jisata, għalli jem tal-jum. Birka le malzano con la concezione del campo,
برکت لوح لروسخ فسن برکت سنت ماریا فیش نگوم برکت سن جوزر پاوست اسیس منتخ برکت آلوف نجد قدسی مخوانتی فهرو ملین دومش مسکنه اجبیر ایتی وی تو مانا گلوریا المسیح ودن نبن ودن اسپیتو سنت Elevate our